L-għażliet ta' Bernard Grech għal President il-ġdid tar-Repubblika huma s-sors ġdid ta' ġlied u firda fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Kompla jinnota dan l-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon fuq il-Malta Today wara li l-ħadd ta' qabel ġew svelati l-ismijiet li Bernard Grech irrid tal-President ta' Malta u li dwarhom membri fil-Grupp Parlamentari batuh isaffar. Numru imdaqqas fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kien irtat ferm li Bernard Grech mar qudiemu bi tliet ismijiet lesti mingħajr ma ried diskussjoni. Grech ressaq l-ismijiet tal-eks Ministru Nazzjonalista Dolores Cristina Marika Mizzi li żewġha jaħdem mal-Media Link, il-medja tal-Partit Nazzjonalista u l-Maġistrat Joe Mifsud. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali, l-istess sorsi li fl-aħħar jiem komplew jikxfu kif il-Kap Nazzjonalista ċeda għal pressjoni għal xejn għaliex il-festi tal-indipendenza kienu fqar anke jekk inġabet mezzola tal-establishment biex tindirizza l-mass meeting, issa komplew jiżvelaw kif fuq din tal-President il-grupp parlamentari huwa maqsum. Il-forza l-aktar konservattiva u li għandha l-appoġġ tal-establishment tinsab kuntenta li Grech tefa' tliet ismijiet li tnejn minnhom żgur huma meqjusa konservattivi fil-waqt li d-deputati oħrajn spiċċaw jiddieħqu bi Grech minħabba l-ismijiet li mbotta. Din tal-aħħar hi xi ħaġa li nnota wkoll il-perit Michael Falzon fl-artiklu tiegħu fil-Malta Today bit-titlu The Gravitas of the Presidency. Falzon saħaq li l-għażla tal-kap tal-Istat Malti mhix logħba kif irriduċiha Bernard Grech għalli l-kap tal-Oppożizzjoni qed jilgħab logħba perikoluża u dan mhux il-mod kif isiru l-affarijiet għax timmina l-Presidenza. Falzon innota wkoll il-qasma fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista anke fuq għażla ta' figura li għandha tkompli taqqat lil Maltin.